Il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil ċaħdet li ġew ippreżentati firem invalidi f'petizzjoni li ppreżentaw kontra l-kap nazzjonalista Adrian Dalija. Fi-stqarrija, il-fazzjoni ta' Busuttil li qiegħda tuża lill-ex kandidat għall-elezzjoni ġenerali Ivan Bartolo u l-ex president tal-Eżekuttiv Mark Antony Sammut ħarġet twieġeb lill-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Kristi De Bono. Dan wara li fi-stqarrija De Bono qalet li l-petizzjoni li sejħet għal vot ta' sfiduċja fil-kap nazzjonalista kellha 84 firma invalida jew skaduta. Iżda l-fazzjoni ta' Simon Busuttil qalet li ma kien hemm l-ebda firma invalida u akkużaw lill-fazzjoni ta' Dalija li qegħdin jippruvaw jiskreditaw lill-Kunsilliera Nazzjonalisti. Jirriżulta li fost il-persuni li għamlu t-talba kien hemm 23 membru tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li tneħħilhom id-dritt tal-vot mingħajr ma l-ebda wieħed minnhom qatt ma ġie infurmat qalu fl-istqarrija l-fazzjoni ta' Busuttil. Żiedu li huma ddiżappuntati li talba leġittima magħmula skont l-istatut tal-partit biex jissejjaħ u jinżamm Kunsill Ġenerali spiċċat tintuża mill-ogħla uffiċjali tal-partit biex jippruvaw jiskreditaw l-eruq tal-partit li taw snin twal ta' servizz lill-partit. Sostnew li huma qegħdin jistennew biss li l-Kumitat Eżekuttiv jiltaqa' b'mod urġenti biex tiġi stabbilita id-data ta' meta se jiltaqa' il-Kunsill Ġenerali. Din l-istqarrija mibgħuta minn Bartolo komplet tikxef il-konfużjoni fil-partit u tallega aktar tattiċi li qegħdin isiru fil-Partit Nazzjonalista immexxi minn nies ta' Adrian Dalija. Numru sostanzjali minn dawn il-persuni diġà għamlu kuntatt magħna u tawna l-irċevuta li turi li fil-verità huma diġà ħallsu t-tessera tagħhom għas-sena 2019. Dan ikompli jikkonferma kif id-dejta u l-listi tal-partit qed jinżammu fi stat diżorganizzat u li jagħti lok ta' abbuż, xi ħaġa li minkejja dak kollu li ntqal fl-aħħar ġimgħat għadha ma ġietx indirizzata. Fost dawk li ppubblikaw l-irċevuta li ħallas it-tessera kien hemm il-Viċi President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista l-MZP Niki Azzoppardi li jaħdem ma' David Casa u ħaġa waħda ma' Simon Busuttil. Brabja, id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzoppardi għamel like fuq dak li kiteb Azzoppardi. Bid-Deputat Karola Aquilina għamel like ukoll fuq dak li kiteb Azzoppardi. Intant, il-fazzjoni ta' Adrian Dalija wieġbet lill-fazzjoni ta' Simon Busuttil bistqarrija uffiċjali mill-partit li din id-darba ma ġietx iffirmata. Fija attakkaw lil membri tal-fazzjoni Busuttil li marru quddiem id-Dar Ċentrali jippreżentaw il-petizzjoni kontra l-kap. Tennew li 84 mill-200 firma kienu invalidi jew bisħubija skaduta. Qalu li dawn kellhom snin biex iġeddu t-tessera, iżda xi wħud minnhom baqgħu ma ħallsuwiex anke meta membri tal-kumitat marru d-dar għandhom. Sostna li l-istatut jgħid ċar li min ma jibqax tesserat fil-partit jispiċċa awtomatikament minn kull kariga li jkollu fil-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.